Il-ftehim bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-MCAST se joffri għodda ta' tagħlim fil-prattika għal mijiet ta' studenti li attendu l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija. Hekk kif iċ-Ċentru Interattiv Esplora wasal biex jiftaħ il-bibien tiegħu, iċ-Chairman tal-MCST Jeffrey Policino Orlando u l-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono iffirmaw Memorandum of Understanding bejn iż-żewġ entitajiet. F'kummenti ma' One News, Policino Orlando fisser kif dan il-ftehim se jkompli jsaħħaħ ir-relazzjonijiet eżistenti ma' waħda mill-ikbar istituzzjonijiet edukattivi f'pajjiżna. Inħossu li issa once li għandna l-Esplora waslet biex tkun qiegħda up and running biex l-ewwel nett nieħdu l-massimu possibbli mill-expertise li hemm anke fost istudenti tal-MCAST, anke nkomplu allura nifformalizzaw permezz tal-MOU il-rabtiet li għandna mal-MCAST. Imma anke hekk u forsi anke aktar minn hekk inħossu li hemm opportunitajiet partikolari għall-istudenti tal-MCAST u anke ovvjament għal studenti oħra, imma illum qed nitkellmu fuq ir-relazzjoni li għandna mal-MCAST biex mill-esperjenza tal-Esplora jagħmlu studji tagħhom iktar relevanti u jsibu iktar relevanza. Waqt li rikonoxxa dan kollu l-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono iddeskriva dan il-ftehim bħala opportunità ta' deb biex l-istudenti jimirħu f'ċentru innovattiv ta' livell eċċezzjonali. Permezz ta' dan il-ftehim studenti tal-MCAST kemm l-istudenti fil-kulleġġ ta' fondazzjoni, fil-kulleġġ tekniku kif ukoll fil-kulleġġ universitarju se jkollhom l-opportunità illi jużaw dan il-post bħala mezz ta' tagħlim. U mhux biss ħajkun qed japplika għall-istudenti li qed jistudjaw ix-xjenza, imma studenti oħrajn li qed jistudjaw suġġetti diversi fih dan l-MCAST se jkollhom l-opportunità illi jiġu hawnhekk u jagħmlu użu mill-faċilitajiet illi hawn f'dan il-post. Apparti apprentistati u esperjenza ta' xogħol, is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Chris Saġus tenna li dan il-ftehim se jservi inċentiv biex aktar żgħażagħ Maltin javvanzaw fil-karriera tagħhom waqt li jindirizzaw il-bżonnijiet tal-ekonomija Maltija. Fl-istess waqt fakkar li l-proġett Esplora li trasforma l-isptar f'Bigi minn stat ta' abbanduna l ċentru interattiv tal-ogħla livell jibqa' wieħed mill-akbar investimenti fin-nofsinhar ta' Malta fi xiren ta' snin.